Huma tlieta l-kundanni li rċieva l-Gvern fl-aħħar 3 xhur mill-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin, kundanni għall azzjonijiet inaċċettabbli min-naħa tal-Ministri Byron Camilleri, Ian Borg u Clint Camilleri. L-aħħar rapport tal-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin jisħaq li d-diskriminazzjoni bejn il-ġurnalisti mhix aċċettabbli. Konklużjoni li ħarġet wara li dan l-istazzjoni ma natax l-opportunità li jagħmel il-mistoqsijiet wara avveniment tal-Ministru tal-Intern bħalma kellhom iċ-ċans jagħmlu ġurnalisti oħra. Dakinhar minkejja li TVM u One News tħallew jieħdu l-kummenti, Net News ma natax l-istess opportunità. Bl-uffiċjal tal-Ministeru tibqa' tħaqqaqa mal-ġurnalista ta' dan l-istazzjon. Ma torbokx ir-risposta. Le, tagħtuh kumment fuq l-investiment. Ftit tal-ġimgħat ilu anke l-Ministru Clint Camilleri spiċċa kkundannat mill-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin wara li attakka lill-midja tagħna li kienet qed twettaq xogħolha quddiem Kastilja. Anke l-Ministru Ian Borg kien ikkundannat għall-attitudni tiegħu fil-konfront tal-ġurnalisti ta' dan l-istazzjon. Kieku jiena l-kap tal-Kamra tal-Aħbarijiet tiegħek, ili neħħejtek minn ġurnalista tal-istess Kamra. Għall-IGM din l-attitudni u l-kliem ta' Ian Borg juru arroganza, nuqqas ta' rispett u offiża serja meta tasal mingħand persuna pubblika bħall-Ministru.